Niġbida lejja rajtu għal-maġija kif taħdem. Hej, il-maġija. Ira għandi virga di aħna nafuhom daw li daqs kemm huwa b'saħħithom magħmulina apposta biex iżommu l-bini. Il-bini, il-konkos. Il-konkos, il-bini ġifieri daw ikunu jew jagħmlu lilhom, u mbagħad jitfgħu l-konkos madwaru u dawn huma anki jekk titgħu jerġa' jmur lura f'postu. Ġifieri dawn issa inti jiena dejjem ngħid, skużani imma jiena nġibek hawn tritturina. Ħantielek, okej, inti hawnhekk għandek biċċax importanti biex ma nqattawx il-ħwejjex u għax daw ikun ħadit. Ġifieri inti letteralment ħattaw wiġa ono. Inti hawnhekk ħatamel waħda. Waħda. Għal-rekord 22 irid nagħmel fil-minuta biss. Fil-minuta. Mela fidejk ħanqod kwiet, lesti ruħek, full pożizzjoni, jekk nagħmellek il-biċċa ħanejnek nagħmellek il-biċċa mħabba l-ħwejjeġ, ħalli hekk fidejk semmek ħanaqtata biss jiena. Bizzejiet, għala kif U-shape ġibta. Okej, tamil ixwis, għaxbat ma takkiex minn fuq. Mela, poġġi hu n-nifs.